Malta se jkollha mħallef ieħor fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea. Dan wara li l-Parlament Ewropew qabel li jkunu rdupjati l-imħalfin fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea u għalhekk jonqos biss l-approvazzjoni formali tal-Kunsill. Fid-dawn ta' din id-deċiżjoni fis-qarrija tal-Gvern ħabbar li nomina formalment lil Prim Imħallef Silvio Camilleri bħala l-kandidat Malti għal din il-kariga. Dan sar wara li fil-ġimgħat li għaddew nieda proċess miftuħ u kompetittiv għal kull min kien interessat li jiġi nominat bħala l-kandidat Malti għal din il-kariga, suġġett li jintlaħaq il-qbil fil-Parlament Ewropew kif fil-fatt sar. Kien il-Bord ta' Evalwazzjoni presedut mill-eks imħallef fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea Ena Cremona li unanimament ta' parir lil Gvern Malti sabiex jinnomina lil Prim Imħallef Camilleri bħala l-kandidat Malti għal din il-kariga. Silvio Camilleri gradwa bħala avukat fl-1975 u kien appuntat avukat ġenerali fl-2004 u Prim Imħallef fl-2010. In-nomina issa tmur quddiem panel imwaqqaf skont it-Trattat dwar it-tħaddim tal-Unjoni Ewropea li jagħti parir konfidenzjali lill-Istati membri. Għal dan il-għan il-kandidati nominat mill-Gvern ser ikun mitlub jattendi seduta quddiem dan il-panel fil-ġimgħat li ġejjin. Fl-istqarrija tiegħu il-Gvern Malti qal li jemmen li l-Prim Imħallef Camilleri huwa kandidat li għandu l-ħiliet meħtieġa biex jokkupa kariga tant kruċjali. Il-Gvern fisser kif każ li l-Prim Imħallef Camilleri jirnexxielu jikseb opinjoni pożittiva mill-panel u bekk qbil mill-Istati Membri għal ħatra tiegħu, il-Gvern jgħaddi sabiex jagħmel pronunzjamenti ulterjuri dwar il-mili tal-vakanza konsegwenzjali. Fi kliem ieħor il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid.